Spiritu Santu tkun magħkom il-koll. Jessu jkommelkom jenawkom għal din iċ-ċelebrazzjoni tal-Ewkaristija flimkien mal-komunità Agostiniana niċċelebraw il-figura ta' Marija. Marija li hija t-tama, Marija li hija il-faraġġ u l-konsolazzjoni tagħna għax tippreżentalna il-bina Ġesu. Jew allura ngħixu dan l-ispirtu ta' fidi ekku din l-esperjenza din iċ-ċelebrazzjoni li ser ngħixu flimkien il-lejla. biex ngħid il-jasmin uħorġu u lil dawk li huma fit-tlam ejjew għad-dar. Huma jiraw matul it-triq u fuq kull għolja erja jsibu l-merħba tagħhom. Ma joħodhomx il-ġuħ u lanqas il-ħaġġ u ma tolqothomx is-sħana u lanqas ix-xemx. Għax min ħenna lilhom imexxihom u jgħaddihom minn ħdejn. Fina s-sofferenzi ta' Kristu hekk ukoll permezz ta' Kristu joqtol fina il-faraġġ. In-nikel tagħna isservi għall-faraġġ u s-salvazzjoni tagħhom. U jekk nitfarġu dan iservi għall-faraġġ tagħhom li jaħdem fikom biex ikollkom il-qawwa tissapportu s-sofferenzi li nissapportu aħna wkoll. B'hekk it-tama tagħna fikom dejjem qawwija għax aħna nafu li kif intom taqsmu magħna
is-sofferenzi tagħna, hemm ukoll taqsmu il-faraġ tagħna. Il-kelma tal-Mulej. Ħinja Verġi Marija għax sħaqlek il-palma tal-martirju f'riġlejn is-salib tal-Mulej. San Giovanni. Kien hemm wieqfa ħdejn is-salib ta' Ġesu ommu, oħt ommu, Marija ta' Kleofa u Marija ta' Magdala. Mela kif Ġesu lemaħ lill-ommu u lid-dixxiplu li kien iħobb wieqaf ħdejha qal lill-ommu: Mara, hawn u ibnek. Imbagħad qal lid-dixxiplu: hawn hi ommok. U minn dak il-ħin id-dixxiplu ħada għandu. Din hi l-kelma tal-Mulej. Min jum għal-ieħor tagħtina figuri, persuni biex nagħmlu fessi tagħhom, biex niċċelebrawhom. L-ewwel nett għaliex huwa sabiħ li niċċelebraw il-kwalitajiet sbieħ li hemm fil-persuni nies li jgħixu fidi qawwija il-mixja tagħhom wara Ġesu, ir-rida ta' Alla fil-ħajja tagħhom, imma mbagħad anki biex nħarsu lejhom bħala sfida, biex nħarsu lejhom bħala okkażjoni biex nikkonfrontaw il-mixja tagħna, biex nikkonfrontaw il-ħajja tagħna l-mod ta' kif aħna ngħixu il-missjoni li l-Mulej tagħna fil-ħajja tagħna. Mulej ta' missjoni il-kull wieħed waħda minnha. U f'okkażjoni bħal din qegħdin niċċelebraw il-Marija, l-ikbar waħda. Marija u dik il-mara li għexet daqstant qrib ta' Ġesu, dik il-mara li għexet ir-rida ta' Alla b'tant determinazzjoni. U il-Marija niċċelebraw minkejja li l-ħajja tagħha kienet ħajja verament sempliċi. Imma Marija għandha diversi kwalitajiet, attributi li aħna tul is-snin assoċjajna magħha. Waħda minnhom huwa dak li aħna qegħdin niċċelebraw illum titli li aħna poġġejna ma' Marija. Iċ-ċelebrazzjoni li niċċelebraw f'din il-Knisja, u partikolari aħna fl-ordni Agostinjan, hija dik ta' Marija om ta' konsolazzjoni, om ta' faraġ. Sabiex hekk kif tħarisna bħala wieda, hekk aħna nħarsu l-għada bejnietna. Nitolbu. Aħna nitolbu Mulej. Għal-mexxejja kollha biex iħarsu lejjiem dawn il-valuri li jagħmlu soċjetà Maltija b'saħħitha. Nitolbu. Aħna nitolbu Mulej. Għal dawn li jsibu ruħhom fil-faqar li jnessihom id-dinjetà ta' bnedmin biex isibu fil-Verġi Marija il-konsolazzjoni li jeħtieġu. Nitolbu. Aħna nitolbu. Forse li ngħid. In
Utitano il mistero cattivo. Ftakar għodna l-radubitana tal-qawmin, ftakar il-medin kollha. Daħalu qudiemek id-dawl tas-seħħija. Ħena jina jkoll li jolbuk, għadilina wkoll il-wisq. Siku tinġelu et interra, siku ten-nostri vittibus, territorius nostri. Paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem id-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-salva. Għatijas li mulaqda li inti trid fiha, li tgħix u saltan għal dejjem ta' dejjem. U l-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ruħi tfaħħar il-komor tal-mulej u l-ispirtu tiegħi jifraħ bħala s-salvatur tiegħi. Nista s-setana u l-tron tagħhom u ċeknin mela ġiet il-ġuħ u toħroġ bixja tal-nebedna ġbixbina tal-labajna jixtu ħafna l-jista jitqamana jixtila għandu il-fratellanzi tal-parroċċi ta' San Ġorġ, ħal-Orli ta' Santa Katarina, Żejtun ta' San Giustin, il-Belt ta' San Gaetano, ħabru li jgħaddu magħna, ningrazzjaw il-kor